twissija mill-MFSA dwar il-Bitcoin Revolution, entità li mhix liċenzjata jew awtorizzata taħt il-liġi Maltija. Fi stqarrija l-istess MFSA qalet li din l-entità qed tagħmel promozzjoni permezz ta' riklami u paġni fuq il-medja soċjali billi taqqat is-sit elettroniku tagħha ma' diversi personalitajiet lokali mingħajr il-kunsens tagħhom. Fost dawk li fl-aħħar ġimgħat iżżefnu f'pubbliċità qarrieqa kien hemm il-kantanta Ember u l-attur Davide Tucci. Bitcoin Revolution mhix liċenzjata jew awtorizzata mill-MFSA sabiex tipprovdi xi servizzi ta' investimenti finanzjarji li għalihom imeħtieġa liċenzja. Aktar minn hekk informazzjoni disponibbli għand l-MFSA tindika li Bitcoin Revolution aktarx li skema ta' cryptocurrency internazzjonali li tħajjar individwi biex isiru sinjuri malajr. Għal daqstant l-MFSA wissiet sabiex ħadd ma jidħol f'negozju ma' din l-entità. L-MFSA qed tappella lil kulħadd sabiex qabel isiru investimenti għandu jkun aċċertat li l-entità tkun awtorizzata mill-MFSA jew minn xi regolatur ieħor tas-servizzi finanzjarji.